Is-Sur Albert Marshall, grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna l din l-intervista. Nixtieq nibda billi nistaqsik għalik x'inhi l-letteratura? Jekk neħħi l-letteratura mill-ħajja tal-bniedem, x'aktar ġibqa' għaġġ kbir għall-benessri, għall-stat mentali u fiżiku tal-bniedem li jkun parti integrali mis-soċjetà li suppost jgħix fiha. Mela allura lija il-letteratura hija essenzjalment mod ta' kif il-kittib jikkomunika mal-qarrej tiegħu u l-qarrej tiegħu jiena qed nassumi li hija d-dinja kollha. Il-letteratura f'kull forma tagħha jien fl-opinjoni tiegħi li sbaħ ġeneru letterarju huwa l-poeżija, imma kull fera letterarja għandha l-funzjoni bażika ewlenija li tkun ta' mezz komunikattiv għal ħsibijiet profondi għal biex l-artist jaqsam permezz tal-pjattaforma letterarja il-gost tal-kelma u t-tifsira tagħha mal-bqija tal-popolazzjoni. U x'tagħmel il-letteratura li forom oħrajn ta' kitba ma jagħmlux? Il-letteratura għandha l-funzjoni li titkellem sabiħ, li tesprimi il-ħsibijiet profondi umani u naturalment jekk il-letteratura tagħmel il-reġimi tagħha, il-responsabilità tagħha bħala ġeneru ta' komunikazzjoni u dan, allura qed tagħmel missjoni, funzjoni li ma tistax tintagħmel minn mezzi oħra ta' komunikazzjoni. U semmejt li l-poeżija hija l-fera preferuta tiegħek tal-letteratura. Allura xi distingwi l-lingwa tal-poeżija mill-lingwa f'kitba oħra? Il-diskors poetiku huwa meta il-kittib ma jiktibx narrattiva li ma tintaġinx forum retoriċi u letterari speċjali. Allura il-poezija, l-lingwa tal-poezija tinħema forn speċjali. U dan forn speċjali għandu għodot speċjali bħal huma l-metafora, bħal huma mezzi oħra ta' kitba li huma sena. U s-sena wkoll tinkludi rima, ritmu u tinkludi wkoll lema, ispirazzjoni li ġejja minn qiegħ net ta' ruħ l-awtur. U allura l-lingwa tal-poeżija hija il-tfesfis spiritwali bejn il-fiżiku u r-ruħ tal-bniedem. F'da sens il-bniedem irid ikun ispirat, irid ikun xi ħadd li ma joqgħodx biss jikteb ir-riċetti ħalli jara se jsajjar fil-għaxija, imma jkun bniedem ta' estettività u ta' sensittività partikolari. U inti ktibt kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Kif tażel bliema lingwa se tikteb? Tassoċja lingwa ma' ġeneru partikolari, pereżempju, jew? Le, Sefora, jiena naħseb l-aħjar li nwieġbek huwa billi ngħidlek li meta l-sin nattiv tiegħek ikun lingwa li twilid biha, li weldetek ommok biha, hija l-lingwa li meta trid verament tikkomunika l-ħsibijiet u taqnil tiegħek b'mod ġenwin, allura tikteb biha, tesprimi ruħek biha. Il-lingwa nativa hija l-mezz ewlieni fl-opinjoni tiegħi meta l-awtur, il-kittieb, il-poeta jara li qed jasal b'mod l-iktar ġenwin, sinċir u naħseb effettiv. Allura mbagħad meta tikteb bl-Ingliż, tkun qed tikteb għal xi skop pereżempju tiġi mqabbad tikteb. Ejwa, ġeneralment il-kitba tiegħi bl-Ingliż huwa ta' ħafna nies, sakemm inti ma jkollokx
L-sfortuna ngħidin li tkun twilit Malti imma fit-trobbija tiegħek ċaħduk minn espressjoni bil-sienek u għal xi raġuni jew soċjali jew għal xurit dal-vizzju minn ta' qablek titkellem b'lingwa barranija x'aktarx l-Ingliż. Jina naħseb li essenzjalment il-kittib Malti li għażel li jitkellem bl-Ingliż x'aktarx huwa prodott għal trobbija mill-bidunet, minn tfulitu, minn ċkunitu, minn torbitu, fiħdan il-lingwa Ingliża. U allura huwa mod naturali, mezz naturali il-lingwa Ingliża li bija esprimi ruħu, ma importax. Imma allura x'għalkemm jien nixtieq li tkun kittibek, tkun kittiba ta' valur partikolari, nipreferi li tibqa' tissejjaħ kittiba Maltija, imma għalkemm tikteb l-Ingliż ma jimpurtax. Aħna għandna żewġ lingwi nazzjonali u allura il-kittib jew il-kittiba Maltija għandhom dritt jiktbu bil-lingwa l-iktar li tixrilhom. U kif bdejt tikteb u meta bdejt tikteb? L-innaf. Kont għadek żgħir? Żgħir. Meta bdejt nirrealizza kemm tista' tkun sabiħa u mirquma l-kelma, allura bdejt ninġibet lejn taħżiż. Tewdin ta' kliem f'moħħi mingħajr ma naf nesprimi ruħi bis-sena u allura l-ewwel ħiel ta' ħajriet bdew pereżempju fil-sekondarja, meta kont is-seminarju, għax jiena ommi li dit ninsir qassisu jien biex nikkuntenta mort is-seminarju flok il-liċew. Mbagħad irribellajt? Mbagħad irribellajt bħal ħafna tampari. U hemmhekk bdejt nintabaħ li inħossni tajjeb nesprimi ruħi bil-kedba kelma miktuba milli mitkelma. U allura bdejt inabbel aktar minn kollox. Taqbil, speċjalment meta bdejt niddakkar mżbuħija tal-kittiba Maltin, ħajruni biex b'mod mill-iktar umli u mbezza nibda nisprimi ruħi fuq il-karta. Seminarju. Naħseb ukoll fil-esperjenzi tiegħi tal-innijiet reliġjużi kont inħobb li flok nisba' l-quddies noqgħod attent naqra mill-liturġija li tissib fuq il-bank hemm u allura bdejt nirrealizza li kien hemm ukoll spazju fejn wieħed jesperimenta bil-kelma. Jiġri bil-poeżija bdejt. Iva. Iskot. Is-sajjieda bil-qabda mobbija jaqamsu l-imqadef mifnija. Bil-mod id-dajjes dieħla maħbuba, bil-mod id-dajjes dieħla. Mal-molli s-saqal plaqa li titrabba kull mirkeb f'tannija ta' mħabba. U r-ruħ tħossa tistrieħ maħbuba. U r-ruħ tħossa tistrieħ. Twili xbiek b'senam naxxar serħan f'separju ta' xħat naplitan. Jonos int ta' til-ħajja maħbuba. Jonos int ta' til-ħajja. U fil-ħemda ta' għad il-natura nifżiffa nistħajlu bufura. U libħra ta' ruħi jitqalbu maħbuba u libħra ta' ruħi jitqalbu. Jejbu d-dajjes taħt kobor kull mewġa jinfirdu l-mqadef miż-żewġa. Dirajk għal xejn ħufu maħbuba. Dirajk għal xejn ħufu. U jitaqqat iġbiek ta' sajjida, jitaqqat f'taħbila irrida u maħabtek tisfam terta maħbuba. U maħabtek tisfam terta. Imma zejtet il-ħalel ta' fija ġbietek tissalta naslija. Għaddejt bil-qajna moħtok, maħbuba. Għaddejt bil-qajna moħtok.
Inġeddit li t-tamiet u xewqat sawart nizazuħ innamrat. U noħlom rol xuftejk maħbuba. U noħlom rol xuftejk. U fil-raqda ta' dwari u ta' fija għat nisma il-bewġ keżuġija tal-mollu bien mad-dajjes maħbuba. Tal-mollu bien mad-dajjes. Dak iż-żmien fil-bidu tal-karriera letterarja tiegħek inti kont wieħed mill-persuni ewlenin fil-moviment aw mill-letterarju. X'fisser għalik il-moviment? Dak iż-żmien u forsi anke llum. Nibdew dak iż-żmien. Il-fatt li jiena u sħabi irrealizzajna li qed naqtaw lura meta bdejna insiru konxi tal-importanza li leħen l-awtur Malti ma jagħmlix sens jekk jibqa' ikkakmat f'ħoġor ommu, imma ridna bil-fors jew b'xi mod nimbuttaw ix-xogħol tagħna barra minn xtutna, irrealizzajna li it-tematika, ir-reliġjo et patria li kienu jispiraw essenzjalment il-kitba bil-Malti dak iż-żmien ma kinux qed jagħtu ruħ il-poeżija Maltija. Allura twebbilna li nkunu umilment strumentali biex nivvintaw pjattaforma ġdida ħalli fuqha nibnu letteratura ta' New Wave. Jiġifieri kien hemm aħna oħrajn li derilna li jekk nivvintaw metodoloġija li biha nazzardaw noħorġu mill-fosta u nibdew naħsbu barra l-kaxxa u nikdbu barra l-kaxxa u flok nistennew il-bajtra ta' bħalna jiġifieri n-nies jiġu għandna, mmorru aħna għand in-nies. U allura meta inti tibda tiltaqa' mal-udjenzi tiegħek u tirreċtalhom il-kitba tiegħek jew ta' oħrajn, tibda tintebaħ li bil-mod il-mod qed qiegħed sebek fuq il-polz u tara n-nies xiridu ma jridux. Minn hemm xi nisem Jista' jkun li l-polz x'aktarx jekk niftakar sew Mario Azzopardi l-Mulej u Viktor Fenek kienu ħarġu l-idea għaliex qed konna qed nippruvaw mod organizzat, strutturat immissu il-polz tal-nazzjon fl-qasam letterarju. Il-moviment letterarju llum ifisser li ma kienx mument ta' minn letterarju tal-moment, imma illum il-moviment bħala azzjoni attivista baqa jissemma u ġie aċċettat mill-istoriċi tal-letteratura Maltija bħala moment importanti fl-iżvilupp tal-letteratura u l-ilsin Malti. U allura llum il-ġurnata nqis il-moviment bħala attentat biex nifriskaw ftit l-arja ta' x'kienet il-letteratura tas-sittinijiet. U naħseb li kif kont ngħidilkom qabel ma bdejna għal xogħol li qed nagħmel li jinvolvini li naqra ħafna kittieba emerġenti Maltin ngħid b'sodisfazzjon li dan il-moviment hawn letterarju imqar f'sens imbiet wassal għal xogħol li qed jinkiteb illum minn kittieba emerġenti li jagħmilni kburi. U fuq l-istess nota allura xi jfisser għalik li inti meqjus bħala wieħed mill-pjonieri tal-poeżija modernista Maltija? L-ewwel netta li jiena dak it-tip ta' titlu ma jixraqlix. Allura nħossni imbarazzat. Għaliex verament qed ngħid, mhux modestja, kien hemm nies kampani ta' żmieni, nies bħal ħabib tiegħi Minsi Oliver Friġiri, li dejjem aħna Oliver u jien konna fuq il-bank l-istess bank, is-seminarju. U konna nagħtu l-poeżiji l-xulxin. U jiena litteralment anke dak iż-żmien kont nistri nagħti il-kitba tiegħi l-Oliver għax dejjem istu li huwa il-Virgilju tiegħi u jiena Dante. Għatta parsi. Imma fis-sens ta' livell letterarju għalija Oliver kien li mgħallem u jiena l-lavrant. U kbirna hekk. Imma ovvjament meta wieħed imbagħad jibda
jisuhu f'kuntesti ġodda, allura jibda jara li forsi minħabba l-esperimentazzjoni ardita tiegħi, minħabba il-safar tiegħi li dakkarni biħsibijiet ta' tessura internazzjonali u meta ġejt lura Malta u Kienet realtà ġdida. allura forsi jiena ma konġ biss l-lavran dak Ma iż-żmien. naħsibx jiena. Allura mbagħad skont il-kuntest wieħed jinbidel. U x'kienu dak iż-żmien kontu taqraw ħafna xogħlijiet barranin u bdejtu tirrealizzaw kemm il-letteratura Maltija kienet għadha lura kif qed inti kakmata forsi fir-reliġija patria. X'kienu x-xogħlijiet artistiċi u l-kittieba barranin li ispirawk u anke Maltin dak iż-żmien? Iż-żminijiet Sefora jinbidlu intu tikber fil-mestier sewa. Mela dak iż-żmien li qed insemmu li jiena bdejt nitħajjar nikteb, kienu naturalment romantiċi Ingliżi u allura bħal kulħadd ta' li kellu bixra ta' ħajra letterarja jitgħallem bl-amment il-Keats u l-Shelley. Minnu kollu temperament imdejja, pessimista, studja u jħobb il-nis pal-leopardi, Silvio Pellico, u jien għaddejt minn dawk il-fażijiet bħal kollha tal-ġenerazzjoni tagħna. Sakemm imbagħad tidħol fawri letterarji differenti għax int tkun qed tikber u tara l-kitba tiegħek trid tesprimi ħsibijiet iktar arditi, iktar kuraġġużi. U allura meta tidħol l-università b'dawn it-tip ta' ħajriet letterari tibda tfittex awturi li jekk jista' jkun dak iż-żmien issibhom fuq l-iskaffa tal-iċċensurati u allura wieħed jara kif jagħmel kif biex jiddubbhom. Meta mbagħad wieħed bħal fil-każ tiegħi fi żmien il-moviment hawn letterarju rid l-esperimenta, allura wieħed bħalma għamiltien iħares lejn il-kittieba ġodda Amerikani, Gregory Corso u Ferlinghetti. Kif? Il-Beat Generation. Il-Beat Generation, if you like, yeah. Dak iż-żmien kien importanti li xi ħadd bħali li rid joħroġ bil-vers projettiv għall-ewwel darba f'Malta ikolli ħiel ta' kif jikteb Gregory Corso, pereżempju. U allura dawn kienu kollha influenzi skont il-kuntest ta' kitba li fiha kont qed nkun nżomm li n-nifsi biżel aħna għaddejjin fil-karriera letterarja. U kien hemm kittieba Maltin ukoll li Iva, influenzaw dejjem. ix-xogħlijiet tiegħek? Dejjem fil-bidunet, speċjalment meta kont bil-fors tara għal biex tgħaddi mill-eżami tal-matrikola u tal-intermediate dak iż-żmien għax imbagħad biss sena biex nidħol l-università, allura bdejt inħoss is-seħer jagħmel bija ta' nies bħal Giuseppe Diacono, bdejt inħoss is-seħer tal-kitba ta' Rożar Briffa, itqanqil li lili influenzani forsi għal Pia Tomri ta' Carmenu Vassallo. Dawn huma l-ġganti tal-letteratura Maltija. Imma mbagħad għat-teatru Giuseppe Tkuti u Giuseppe Diacono kienu l-ispirazzjoni ewlenija tiegħi. U illum il-ġurnata għadek tikteb? Dasgur li għadni nikteb. Mela dak il-kankru għad tista' teħles minnu. Għaliex kankru? Għax jagħmlek wisq skjaf. Jeddidlek saħtek il-kankru tal-kitba jekk ma tagħtix żvok, literalment joħnok. Trid toħroġha minn ġo. Bil-fors, u jekk ma tarafx kif, jew għax tinxef, jew ikollok dak li aħna ngħidulu il-nixfa letterarja u l-pinna tinxiflek għal xi raġuni. Allura tħossok imdejja, tħossok li qed tonsok l-enerġija biex tgħix sew u allura ma tistax tiqaf tikteb. Kien hemm xi żmien meta waqaf? Iva, da żgur. Imma
kif qed ngħidlek. Għal din ir-raġuni, Għal xi raġuni għal- bħal pereżempju nsifir ħafna. Għex barra minn Malta. Imma għal xi raġuni x'aktar x'nafa. Ma mhux se ngħidha. Għax mhux relevanti għalhekk ta'. Tiġi lura pajjiżek. Jiena għext 15 sena l-Awstralja pereżempju, ma kellix għalfejn niġew. Kont qed nagħmel il-PhD, kont qed nagħllem Victoria University. It-tfal konna rabbejnihom kienu telqu mid-dar. Ma kienu qosni xejn, li f'Malta. Li fil-kontinwazzjoni tal-karriera tiegħi li kelli qabel ma sifirt fl-1981. Ma wara 15 sena, x'aktarx ukoll minħabba li waqt l-istudji tiegħi għal-masters fil-komunikazzjoni, bdejt naqra ħafna riċerka li għandha x'taqsam mal-gruppi etniċi li kienu jgħixu Melbourne, sawa, fix-Xandir. U bdejt insib b'mod konsistenti li ħafna min-nies, mill-emigranti li ġew l-Awstralja, minn kwalunkwe parti tad-dinja, inkluż l-Azjatiċi. Dan wara 15 sena, jekk ma jmorrux lura pajjiżhom, jiddeċidu li jindifnu fil-pajjiż adottiv tagħhom. U jien ma rridx nindifn l-Awstralja. U jitfit ma ġejn, ovvjament id-deċiżjoni ħadniha flimkien, għedna kemm importanti li issa li wliedna tal-qum id-dar forsi nerġgħu niġu lura. U kif affettwak dak il-perjodu semmejt li ftit diġà, ma kif affettwak dak il-perjodu li qattajt tgħix barra minn Malta, kif affettwa l-kidba tiegħek? Ninsemmlek dax, rajt il-mistoqsijiet tiegħek qabel u konna friġi għabir. Bħala preambolu jina l-iktar li effettwatni il-mawra u l-accettazzjoni tiegħi u ta' ġejn u ta' ulidi biex noqogħdu l-Awstralja. Aktar mill-Ingilterra, aktar mill-Lussemburgu. Għaliex l-Awstralja apparti il-fatt li għexna 15 sena, derilna li kien pajjiż komdu għalina biex nagħmlu teatru, biex inkomplu nagħmlu teatru u biex insiru ċittadini ta' it-tieni pajjiż tagħna. Allura jien niftaħar għax meta jiġi id-diskors bħala ma qed jiġi issa ngħid li jien għandi ċittadinanza doppja. U jiena anke fl-istudji tiegħi dilettant ħaf dilettant. Għandi kurzità intellettuali partikolari għal biex nifhem il-fenomenu tal-identità. Jiena ngħid li fl-Awstralja iddakkart minn identità ġdida. Identità maħduda. L-identità nativa tiegħi, Malti, u l-identità Awstraljana li adottajta għaliex issa adottajt ċittadinanza ġdida. U allura dak li Stuart Hall li huwa wieħed mill-pionieri tal-filosofija tal-libridità razzjali internazzjonali jgħid li hija cultural hybridity. Jiġifieri jekk jien issa għandi żewġ identitajiet, jekk naraf li nieħu l-aħjar miż-żewġ identitajiet, x'aktar nkun bniedem iktar sħiħ minn dak b'identità waħda. Allura Stuart Hall jisejjaħlu da baalizmu kulturali. U jiena il-baalizmu kulturali tiegħi sibtu utli ħafna għal biex nikteb il-pożija ġdida tiegħi. Għaxija kibja din. Ma sajjida daħlet għaxija kisħa mewt. Inġemet il-gawwi għall-loqom minn l-intern il-qabda marrara l-lewnd benġila fuq riġel tarbija bjonda.
Għall-ewwel iż-żelġet ma zaq il-blat misnun, imbagħad taret fis-sema bejn munqar gawwi bekkej. Kuħala moħħ tinħall ju tereq bil-mod ġo bellija ta' ġenna korall. L-għaxija mserda li daħlu magħhom mis-sajjieda l-lejla bħala ma rajna qatt. Ma jitkebsux fanali ardos mal-ħġejjeġ, ma jfuħx ix-xiwi tal-ħaruf u l-koal drogat ma jsib serħan mill-ħruq tal-marda tajneħ. Din l-għaxija kienet qisha għata tal-ħarir qabel ma daħlu s-sajjieda. Immissa imbidlet fduna li ma saħħanx, li ma tattix, għaxija kiesħa din li bħala qatt ma rajna. Fejn osfru l-qawsalla li ġenesi ilu rabtet katnat sis-sema mal-art u l-mara indjana arwina ċassa kartabun ma' xefaq. L-abjad ta' għada mis-siċ jaħraq li ġbietu fajnejja. Taħt wiċċ il-bjuda ħjut roza ifjen mill-arterji ta' Ġesu fetu. Fġuf l-Immakolata. U d-dinja u d-dimissajida biċċira nara tinġazza kobba taħt għata l-għaxija li ma s-saħħanx. Irjus il-ħut imħanxra, irjus żwiemel feroċi, jilebu s-safa bajda nir il-garġi ħbula msadda ta' alloġġi mqatta mill-muntanji tas-silġ. Il-gawwi jitħanżer solitudni accentuata mid-daħ imbiet tal-biċċira qed teddet id-dalma tal-ejliħor. Qed jofroħ l-ispazju immens tal-Oċean Indjan. U d-dexa irra li tebbet li ruħi. Għaxietni bil-vizjoni ta' ħajt tiftar fil-araqa. Il naufragar me dolce in questo mare. L-ikbar xkil li sibt tul ħajtek biex tikteb u anke biex tippubblika. Ix-xogħol li jkolli nagħmel barra l-kidba. Ok, itelfek, sens ta' ħin. Xaffarijiet daw jiena issa tnejn kemm għandi? 73 sena. Mhux suppost qiegħed fejn intervistani. Suppost qiegħed fil-gorbox tiegħi għawdex inħażżes u nikteb. Ma minflok jiena l-għażla tiegħi ta' ħadd ma ġelni għaddi amministra. Għal-grazzja tal-almenu mhux it-tarsna, ma fil-qasam kulturali. U allura il-fatt li jiena aċċettajt li kolli xogħol ta' ċerti responsabiltajiet, dak jgħalina ħafna mill-ħin li suppost qed nagħti għal biex nikteb. Ġili sibt xkil biex tippubblika mbagħad? Biex nippubblika insib il-ħin nibżax. Malli l-kexxun jintela, allura immur importana għamil reklam l-publikaturi tiegħu mal-Horizons. Allura mmur insib il-David najdu smajna l-est għal-publikazzjoni. Tejni, msieker iwa u jgħinuni. U semmejna allura il-karigi, diversi karigi li okkupajtu l-snin fil-qasam kulturali. Dawn kellhom xi influenza fuqek bħala kittib li l-inġviri tgħidu mill-ħin li joħdulek ovvjament bħala xogħol. Kellhom influenza fuqek bħala kittib? Iva ta' għaliex fix-xogħol tiegħi kontinwament Tkellem tiltaqa' affaċċja, kontinwament komunikattiva diretta mal-artisti. U allura nsir mitħla ta' ħafna dinjiet artistiċi, ta' ħafna nies. U mingħajr ma trid, speċjalment jekk l-artist ikun validu, ikun rilevanti, ikun qed jgħid xi ħaġa ġdida u innovattiva, inti xi ħaġa taħel. U allura ssib li tintaġen ma' subkonxu tiegħek u tarrikkixxi l-espressjoni letterarja tiegħek. U allura naħseb li soddisfazzjon ngħid li n-namra tiegħi ma' xogħol artisti sħabi li jgħinni biex nikber aktar milli ħaġa oħra. Ovvjament, u qed irid dejjem ikun seba' għajnejn bil-plaġjarizmu u dak li u taħat ieħor ma jagħmlux tiegħu, imma jaġnu mal-mod kif jaħsibgħu
Għall-imbagħad bħal balizmu kulturali ikun hemm ukoll balizmu ta' espressjoni għax tiddakkar minn ħaddieħor. U temmen fl-autoċensura? Ħafna. Ok, għaliex? Għaliex ma tistax tippubblika kollox. Speċjalment fil-poezija meta inti tkun poeta liriku joħroġ ħafna imbarazz. U allura qabel ma tippubblika tħalli l-affarijiet joqogħdu, terġa' taqra xogħol wara tgħaddi ġimgħa, ġimgħatejn, tlieta u mingħajr skrupli tqatta' u tarmi. Għaliex jekk inti tibda ssir dajjef u tibda ssir maħbub tal-kidba tiegħek, x'aktarx l-autoċensura tisparixxi u tibda tħobb kollox dak li joħroġ bil-pinna. U mhux sewwa, diżastru. Jiena f'dan l-ktieb li huwa l-poeżiji miktuba minni mill-1964 sa l-2020 jew 19 mhumiex il-poeżiji kollha li ktib dak iż-żmien. Konna ktieb ħafna. Allura għaliex l-imqas li jagħmel li l-autoċensura u għatlus ma siebi. Ibżalija. Tħallinix għax inħobb fajla dak iż-żmien u tittila poeżija illum ma da poeżija rilevanti għax mhijiex. Mela allura bil-kuraġġ wieħed irid jibda juża l-imqas u jagħmel l-autoċensura. U tiddistingwi bejn iċ-ċensura fil-poeżija u fit-teatru? Ma ngħidlek. Il-teatru tiegħi huwa liriku, huwa anke pereżempju kif nimmontaġġja biċċa xogħol għat-teatru, hemm ċerta feels poetiku għaddej. U anke fil-poeżija tiegħi hemm feel teatrali. Jalfu xulxin. Mhux veru, u allura mhux hekk, jekk inti tkun awtur għat-teatru u awtur tal-poeżija, minix u tal-romanz, minix trinità, imma tkun il-persuna unika waħda. Imma mbagħad is-sena tit-tirqim u il-disciplina tal-pjattaforma li tażel tirkeb fuqha biex tesprimi ruħek, jgħalmuk waħedhom li ċerti affarijiet mhux rilevanti għal dak il-ġeneru partikolari. Fit-teatru, per eżempju, ma tistax tuża l-lingwa poetika b'mod konsistenti safi u pur, imma trid tkun prozaiku, trid tkun titbiet mill-espressjoni poetika għaliex il-ġeneru mhux hekk l-udjenza tagħlmek u tara titbissem, titnies, ma tċabċabx u ratajt xem ħażin. U ssib li x'aktarx ma tkunx qed tirrispetta biżżejjed il-ġeneru teatrali u viċi versa. Ġieli ġejt iċ-ċensurat li qed insemmu t-teatru forsi aktar fit-teatru. Issemmilna forsi xi darba minnhom. Fi żmien is-sittinijiet. Għax kienet għadha forsi xi ħaġa ġdida kont qed tiksru ħafna regoli biex ngħidlek jew normi. Ekku. Issa l-grazzja tagħna dawn l-aħħar snin għamilniha liġi biex ngħidu li ċ-ċensura mhijiex legali. Dak iż-żmien kienet in-norma. Dak iż-żmien niftakar il-moviment għamil letterarju kellu serata letterarja u kien hemm xi poeżiji tiegħi, kien hemm ta' oħrajn. U konna dramatizzajna x-xogħol għal Manuel Teatru Manuel. U f'nofs rappreżentanza waħda, performance waħda partikolari, ġewwa fuqna l-pulizija għax bagħthom il-kumitat tal-Teatru biex jiċċenzurawna. Kien hemm momenti oħra fejn iċ-ċensura, pereżempju, meta rrid intella żejt l-annukli fis-sebgħinijiet. Hemm play jisimha View from the Bridge
Edward Albin. U hemm bewsa importanti ħafna, bewsa bejn żewġ tirġiel. Importanti ħafna din, kienet il-qafas, il-pern tal-play kollha. Għax kien hemm relazzjoni partikolari bejn raġel u ieħor u din il-kull minu tagħha kienet il-bewsa. U meta dak iż-żmien bil-fors qabel ma tagħmel play tibata għall-bord taċ-ċensura. U għataħħinna di. Nixxena għataħħinna. U naturalment jien l-ewwel wieħed qedtilhom jiena ministru niddiriġi. U allura kien ikonna da ftit. Ftit għax nirrakkonta jien. U hemm ħadd ieħor. Bħal pereżempju Varist Bartolo, bħal pereżempju Mario Vella Maxina, jgħidulek aneddoti iktar milli nista' ngħidlek jien fuq iċ-ċensura. Imma jien ngħid dak li għaddejt minnu biss. U allura daw iż-żewġ se esperjenzi baqgħu miegħi. Silta mill-indemonjati. Jidħol ġewi bil-gazzetta fidu kollhom beren u mbaqbaq. Imiskom tistħu, intom tgħidu li intom insara, ħalluh. Il-vjolenza ma taqafx. Cresconio għadu jaffeċ it-tambur. Ġewi b'awtorità akbar. Ħalluh għedtilkom. Koprilla u kor jiefu u jħallu il-dudaj fl-art nofsu mejjed. Cresconio ikompli jaffeċ it-tambur sakemm jirrealizza li l-vjolenza tkun waqfet. Bil-mod inaqqas mit-taffiċ sakemm jieqaf għal kollox. Skiet. Intom tgħidu li temnu fid-demokrazija? Għax id-demokrazija toffri l stabilta politika ma jfissirx li għandna dritt inġibu ruħna ta' slavaġ? Qabżitilkom naf. Wara kollox kulħadd taddemmu laħam. Imma mhux hekk, Marja Madonna. Ġibtu ħaċċomu lil dan il-pofru dudaj. Ara naqra kif ġibtuhulu t-tambur f'roġa tal-landa u l-ġilda. Mhux għal dan miskondortu is-sistema taħti ta' kollox, is-soċjetà tagħna mċerċra. U meta jkollok soċjetà mċerċra, jkollok demokrazija mċerċra. U d-demokrazija mċerċra aħjar li jasar minna u tafu fejn is-soluzzjoni jansara eżemplari. Is-soluzzjoni qiegħda fost il-bejjem għall-piddemel u l-matmura. Għanfehmkom xi ħaġa fuq kif taħdem is-sistema tal-bejjem. F'dan nifhem jien, il-bejjem m'għandhomx demokraziji u l-bejjem kuntenti. Huma ħilsa u jgħixu ponta malla. Allura ngħid jien, jekk kif jgħidu għandna speċi sofistikata tal-bejjem, għaliex għadna ma vvintajniex sistema sofistikata bbażata fuq dik tal-bejjem. Mela l-iskop ta' ħajjitna mhux li ngħixu ferħana kif jista' jkun biex bija talla tiżgija fil-mera li leha inħarsu biex naraw x'bija tagħna nfusna kull ħin u kull mument. Imma ħadd donnu ma jinteressawh dawn il-riflessjonijiet profondi ħadd. U għarħina noħorġu nirvillaw fuq in-nejk u ċuċati. Imma mhux issa ħorġu rvillaw meta jibdew jingħalqu l-bibien tas-supermarkets, meta ma jibdewx jitħallsu l-pensjonijiet, meta nibdew niftħu l-vit u ma joħroġ ilma ma joħroġ ilma xahar sħiħ. Hemm naraw kemm b'saħħitha d-demokrazija, hemm naraw fejn se twassalna s-sovranità tagħkom. Daqshekk imbagħad l-opinjonisti pampaluni ikomplu jiffurmaw l-opinjonijiet pubbliċi fil-gazzetti u fuq it-television. Niskopru kemm huma bla kukk il-politiċi tagħna meta jmorru biex jistrieħu fuq il-puġġaman tad-demokrazija u jsibuh merri. Imorru jiggranfaw ma trafu biex ma jerqux u ftar fl-arqa jisibu li dak li marru jiggranfaw miegħu tkun tibna. U araw kemm għandna polikarja, araw kemm aħna b'saħħitna biex insawtu raġel waħdu. Imma fil-verità il-kuraġġ tagħna huwa dajjef daqs bewla ta' Peter Ross. Meta jibda jberraq sew, arana nidħlu f'għoxridna
u ninu Santa Barbara la dan waqt ħsara. Nażlu triq tal-indifferenza. Nibdew niġu nidnejku. Takmilna l-apatija u nissakru d-dar, ngemgmu u niltaqgħu u nitlaqmu bil-loppju tal-aħbarijiet żmattati ta' fuq it-television. Mbagħad immorru nivvutaw u naħslu l-kuxjenza fl-ilma tal-platti. Għax hekk titlob id-demokrazija. Id-demokrazija tippermetti li dawk tem fuq jimpikaw minnhom l-iktar għamlu storbju. Almenu d-Dudaj kellu l-kuraġġ li joħroġ itambar kontropunt għall-istorbju tagħkom. Issa, u x'ribell ġenwin jew ċarlatan dak jara ħalla. U intom x'għamiltu? Intom li d-Dudaj għattantulu t-tambur sewwa hekk sewwa. Inti wkoll direttur. X'irwol tippreferi tista' tagħżel bejniethom ta' kittib jew ta' direttur għat-teatru? Jiena naħseb jekk inti tkun kurjuża daqshekk u fittiexa. Iktar naħseb li kittib. Idealment li mbagħad nidderieġi x-xogħol tiegħi stess. Okay, issiba diffiċli dik li jkollok li ħadd ieħor jidderieġi x-xogħol tiegħek. Anzi, again, jerġa' jidħol il-kunċett ta' baliżmu. Tajjeb li jekk tagħti l-ispazju lid-direttur tiegħek juża xogħolok biex bħala mezz ta' kif jesprimi l-ruħu wkoll artistikament permezz ta' xogħolok, allura dak ikun żwieġ interessanti u allura għaxi. X'ħiliet għandu jkollok għall-kitba tat-teatru? Il-teatru jeżiġi li tkun taf titkellem b'lingwa li franka u għalhekk għedlek li għax poeta ma tistax tkun poeta ħafna fit-teatru, sakemm mhux f'sens metaforiku, ġifieri mhux strutturat. U imbagħad għandek ukoll l-importanza li taraf x'iridu l-udjenzi tiegħek. Ġifieri audience studies huma importanti ħafna jekk trid tagħmel teatru li ma jkunx għal erba' min nies. Importanti wkoll fl-opinjoni tiegħi li t-teatru tużah bħala mezz b'saħħtu għal biex tqanqal furur. Per eżempju, għandi sfida kbira sa senti oħra li tillesti id-drammatizzazzjoni ta' romanz magħruf ħafna ta' Bulgakov li huwa The Master and Margarita. Li mgħallem u Margarita. U dan nixtieqkom taraw għax huwa ta' min jaqra romanz importanti ħafna. Li allegorikament huwa bħal ħafna bix-xogħlijiet masterpiece ta' Russi mhux biss kontroversjali għax ħada kontra reġimi kontemporani, imma għaliex juża il-mezz letterarju tal-kuntest tal-romanz, tal-kitba tal-romanz, b'mod l-iktar b'saħħtu u metaforiku. Għandi challenge, għandi sfida kbira għandi ħafna xeni tal-nudizmu, mara partikolari, imma mbagħad għandek dil-mara li tidher quddiem assemblea organizzata mix-xitan li allura l-udjenza kollha tkun għarwina di. Imma hi partikolarment għandha ħafna xeni importanti mingħajr il-biss. Il-nudizmu għaw Malta għadna maħniex tant komdi bieħ. Kont se nistaqsik għaxet li teatru jitqarjem furur. Taħseb li għadna nixxukjaw ruħna, għadna ninħazdu affarijiet bħal dawn. X'daqshekk u xekk. Ilhom iktar aċċettaw. Irrid nemmen forsi qed ngħix f'illużjoni, ma nafx. Issa naraw meta tittella. Issa naraw meta tittella senti oħra. U allura il-mistoqsija tiegħek kienet torbot mhux biss mad-nudizmu ma' ħafna affarijiet oħra, bħal pereżempju l-użu tal-lingwa. Illum isna qed nidraw
forsi mhux daqstant fuq televizjoni, imma anke fit-teatru bdejna nerħu ftit il-ġinna u qed inkunu qed nazzardaw jekk għandna bżonn u di importanti. Jekk ikun hemm bżonn u mhux kapriċċjożament biex nuru kemm aħna cowboys, fimt? Imma jekk verament ikun hemm bżonn li l-karattru ikun espliċitu biklim ħażin u bdaħa, u allura fil-kuntest naħseb li qed nibdew nidraw li niftħu spazji ġodda anka kif nużaw il-lingwa. Taħseb li hemm elementi autobiografiċi fil-kitbiet tiegħek, kemm Naħseb. teatru, kemm poeżija jiġifieri? Naħseb, ma nistax. Tevita. Ma nistax nevita biss, imma ma nistax niċħada. Għaliex kif għetlek fil-poezija tiegħi ssib li jiena liriku ħafna u konfessjonalista ħafna. Jiena konfessionarju fil-poezija tiegħi huwa importanti. U allura ssib li biex inkun ġenwin u ma nikdibx mal-qarrej tiegħi, allura ninfetaħ ktieb. U kultant ma għaddu ftit snin u nerġa' naqra dak li nkun ktibt, nimbarazza ruħi. Ma fl-istess ħin napprezza li kelli l-ardil il-kuraġġ biex inkun daqshekk espliċitu. Lilin minn ħajtek, kif taħseb li dak li jkun qed jiġri madwarek jaffettwa l-kitbiet tiegħek? Lilin minn ħajja personali tiegħek irid ngħid. Tgħaddi minn esperjenzi sewwa li jaqalbuk, ngħidu li ma jbidlu xajtek, imma jaqalbuk. Jagħtuk jew jisilfuk għal-moment dimensjoni ġodda ta' kif tħares lejn il-ħajja. Per eżempju, meta jiena kont qed naħdem ma' Victoria University u jien kont wieħed minn team u dak dal-moment li se nirrakkonta jien kont l-uniku membru li kont fuq il-post f'dak il-ħin, konna qed nagħmlu communication audit ta' Australia Post, Queen Street. U seħħ dak li jekk tigugiljaw sibuh imsemmi The Queen Street Massacre. Jidħol fejn kont qed naħdem fil-5 solar, isfel jidħol student universitarju Melbourne University biex joqtol l-ħabib tiegħu għax kien qed jaqli bilu. U dan tant kien irrabjat li daħal għalija biex joqtlu. U nexxielu daħħal submachine gun f'Haversack mis-security. U dan beda joqtol. Mbagħad kien imislili fis-solar tiegħi dan irnexxielu jitla sal-5 livell, konna nafu li tila, allura imbarrajna l-bib u il-manager ta' sessjoni għalina biex immorru nistaħbew taħt id-desk. Dan ġie sfronda kull mem, ma sab il-ħadd għax kulħadd kien taħt id-desk, sħabi u jien, imma beda jfittex. U sab waħda minn sħabi f'desk viċin tiegħi u qatilha. Mbagħad kien imislili. U ġi biex jagħmel li revolver ma' nasi, għamlu, u allura veru kif jgħidu, li f'sekonda tara ħajtek, għatlaqt jien. U ma għadlux dal-grill. Ma għadlux. Da għatnejn, għabbat il-submachine gun, bida jisabtu ma' desk tiegħi fuq rasi, u reġa' prova jisparali, u ma ħax. Tela fil-10 solar, u bl-istess arma qatel 10. Jiġifieri esperjenza bħal dik immaġin. Qalbek skur. Dik ma qalbitniex biss, fit-tit li ħadd. Żgur. U allura l-attitudni lejn il-ħajja wara esperjenza bħal dik, altru mhux l-artikolazzjoni tal-kitba tiegħek tibdilek, imma l-mod kif tibda tirrelata ma' n-nies, kif tibda titlob jew ma titlobx, kif tuħu l-ħajja, jiena għalhekk meta għaw Malta naħab ta' nieħdu affarijiet tan serjetà nibda nitħaq waħdi. Għaliex għax id-daħħa, m'għandniex għalfejn nieħdu lilna bil-fusta bis-serjetà. U għalhekk naħseb li min jara l-poeżiji tiegħi darba darbtejn, jara li għaddej kurrent kontinwu ta' umorizmu iswed. Għaliex esperjenza bħal din, speċjalment minn
minn meta jibda l-episodju ta' meta kont l-Awstralja. Fejn dan is-sens ta' umorizmu li jisu sardoniku, ċiniku, ħaxxej. Allora wieħed jibda jgħid dax ġara l waħda. U tkun esperjenza bħal din. Niftakar it-Times kienu ċempluli wara dan l-inċident u ġabuha fit-Times u rapportaw li jiena bqajt ħaj minkejja dali għaddejt minnu. Imma ftit jafu bih. U jiena tinsemmiħ xillum it-trauma għaddiet li. Imma milna sena nieħdu l-kura. Issa nerġa' nsemmiha buċċi minn quddiem għax naf li hija esperjenza rilevanti bħala illustrazzjoni ta' xi punt li tqajjem minn stess. U nibdlu ftit is-suġġett, kif tħares lejn l-iżvilupp tal-letteratura Maltija minn żmien meta bdejt tikteb inti sal-lum diġà semmejt il-kitieb emerġenti li tantaw minnhom u tant jikbu tajjeb. Kif tħares lejn l-iżvilupp tal-letteratura Maltija? Ara ħanajlek, bil-fors twieġeb mistoqsija bħal din jekk qiegħda f'kuntest internazzjonali. L-internazzjonalizzazzjoni tal-kitba Maltija, speċjalment fil-produzzjoni tal-ktieb tagħna, illum il-produzzjoni tal-ktieb Malti tħabbata ma' pubblikaturi barranin, imma wkoll iktar importanti ovvjament huwa l-kontenut. U l-kontenut tagħna huwa ta' bixra ta' idjoma internazzjonali li llum saret relevanti tkun fejn tkun fid-dinja. Nieħu it-tematika preżempju ta' nies bħal Alfred Sant, Immanuel Mifsud, Friġieri, il-qasam tal-poezija. Alfred u nies bħal Clara Zoppardi. Dawn huma nies li illum it-tematika tagħhom minkejja l-istil jekk jiġu biex jiġu tradotti ħabbata fl-opinjoni tiegħi ma' ħafna minn kittiba ta' nazzjonijiet oħra. Mela allura fil-waqt li dak iż-żmien kellna din l-isfida biex niġġieldu kontra l-ilmaqiet tal-letteratura tagħna u forsi kull modestja inġibuha eqreb lejn il-lik internazzjonali, illum il-ġurnata dik l-isfida li bnija, naħseb jien. Imma naturalment minħabba li il-Malti huwa dawl tajnejja. Imma minħabba li għana nikbu bil-Malti u mhux kull ktieb sewa qed jiġi tradott f'lingwi oħra, anzi ftit li xejn, allura għadna insulari f'dak li huwa konsum. U mela allura minkejja li l-ħsieb huwa ta' kalibru ta' livell internazzjonali, xorta il-firixxa tal-kitba Maltija għadha lura minħabba elementi lingwistiċi, minħabba li l-Malti ma jinqarax u ma jinftihemx minn iktar minn miljun ruħ. Jekk tot diaspora issib li ma tantx tot ma ħadax illum il-Malti, per esempio l-Awstralja, ma t-tieni ġenerazzjoni jintilef. Mela allura rridu nikkunslaw ruħna l-fatt li għandna nikbu bil-Malti. Imma jien nemmen li jekk ħafna mix-xogħol li qed jinkiteb illum jiġi tradott f'lingwi barranin aħna rilevanti ħafna l dak li qed jinkiteb. L-aħħar mistoqsija, il-Malta li ngħixu fiha llum kif tara nbidlet? Bidlet mill-lejl. X'inhu l-paragun? Minn meta twilit jien fil-47? Jo, forsi fil-bidu tal-karriera letterarja tiegħek. Malta llum huwa pajjiż modern, huwa pajjiż li l-fibri soċjali li ddeċidena li ngħixu fuq fihom mhux neċessarjament tal-għażla tagħna, imma ta' dak li konna naċċettaw għaliex hekk l-iżvilupp tal-ħajja, speċjalment fuq livelli ta' liberalizzazzjonijiet soċjali u x'nafin. Nħoss li xi ħaġa importanti ħafna, bażilari, hija l-libertà tal-kelma.
U allura aħna llum il-ġurnata m'għandniex xi xekkilna jekk niġu biex nesprimu ruħna mhux biss lingwistikament, imma il-mod kif nilbsu, il-mod kif nirrelataw ma' xulxin, jekk llum il-preferenzi sessuali tiegħek huma differenti minn norma, għandek l-ispazju fejn tesprimi ruħek sessualment u x'naf jien. U dak iż-żminijiet dan daw kienu anatema. Qed nitkellem għal sittinijiet ta' biex qed nitkellem fuq il-ħamsinijiet. Imma s-sittinijiet ukoll konna għadna lura f'da sens. Il-mod kif aħna nikkonsmaw l-influenzi barranin, naħseb li minħabba l-komunikazzjoni u t-teknoloġiji l-ġodda, illum il-ġurnata l-espressjoni tagħna mhux biss mitkellma, mhux biss miktuba, imma wkoll fil-mezzi non-verbali. U allura kif nilbsu, kif naħsbu, dawna kollha influenzati bil-ħawwa, bit-teknoloġiji l-ġodda, u allura naħseb li il-forma mentis ta' Malta kontemporanja, Malta Maltija, dbedet ħafna miż-żmien li inti qed tgħid li nqabbel miegħu. All-aħjar u all-ar, min jaf mhux skont kif tiġġieled jew tħaddan miegħek l-iżvilupp, għaw min l-iżvilupp għalih huwa kundanna għal ħajja li twaslek għas-suwiċidju, u għaw min l-iżvilupp għalih huwa n-nifs il-ġdid biex jgħix aħjar. Grazzi ħafna. Naqraw ftit mis-siltiet li għażiltilna illum. Ok, grazzi inti. U napprezza ħafna tal-mistoqsijiet, għaliex kienu mistoqsijiet riċerkati, u nerġa' ngħid fit-tiexa. Inħossni werqa fuq siġra tal-ħarifa. Iżomni mal-fera ħajta merrija, bla ħeġġa nirreżisti l-infieħ tal-aħħar rieħ qabel inżul ix-xemx. Mbagħad id-dlam tal-lejl u l-rixiex li donnu mhux jitfarfar mis-smewiet u skiet. Meta taqa' l-werqa tqila bir-resħa u għasra bl-rixiex, u meta jittabnu l-fanali tal-pjazza u jninnu dwal, ma nibqa' nara xejn ħlief sibieti. U nilmaħ tissawwar minn ħsieb minnhom Eva nuda tmexmex il-kustilji. Titatta bil-werqa u tersaq lejja nkiss inkiss. U fuq tijien għajnejja tifrix li tila tal-ġonna tal-Eden ta' qabel id-dnub. Il-bejja minn Atlantis. Ir-rieħ u qed iroxx id-lam. Riħinej jittromba ġorokna tat-terrazzin suq il-minaretti nixfa tal-Bukanvilla fi ċrieqi preċiżi. Kont qed neda inħares lejn ir-rieħ u nipprova nifhem ir-ritmi kapriċċjużi tiegħu meta jħabbat il-bieb. Ħsibtu tiegħha qed tinstabat u ma tajtx każ. Jew ma rridx ninqala minn mannija tar-rieħ u laqa tal-ħsieb. Kien wieħed bejjieħ minn Atlantis qal li kien li tibeli l-ewwel ġnien tad-dinja u punta sebgħu lejn is-sema. Għandi xut lill-Alla qalli. Li tibeli t-tfal ta' ġewwa l-ġnien u hemm iżni. Kont se nibatu jisalli. Jintaf minn jiena qalli. Mur ġbinu ħallini għax għandi r-rieħ jistennini. U reġa' miżni. Kull pakket sħiħ u isma' minni għax reġa' ġejdu l-luvju, ġej baħar kbir u l-ilma se jkun ħobżna. U reġa' punta sebgħu lejn is-sema u reġa' miżni. Sabatlu l-bib f'wiċċu. Ħassejtu għadu hemm fid-dlam, għajneħ bħal rebekkin jissusa l-injam
Smajtni nieħu n-nifs u n-nija tar-riħ minn ġo ċaċċis. Fuq terrazzin ġorrokna it-tromba tar-riħ bħal ġurdin tal-imramma li m'għandux mnejn jaħrab bil-minaretti nixfa tal-Buganvilla iffurmat ċirkus dingat. Alex u l-Kristu mbiċċer. Lill-Kristu ta' dil-ġimgħa l-kbira ta' mingħajr l-allelujiet ta' ħadd il-għid, kif nuħarwin kif suppost f'tebut tal-ħġieġ u rajtu ċar, ġismu kellu aktar minn 5 ġrieħi. Alex u l-Kristu mbiċċer. Lill-Kristu ta' dil-ġimgħa l-kbira ta' mingħajr l-allelujiet ta' ħadd il-għid, kif nuħarwin kif suppost f'tebut tal-ħġieġ u rajtu ċar, ġismu kellu aktar minn 5 ġerħiet tas-soltu. Kellu il-kontużjonijiet kollha konsistenti ma' mewt fuq is-salib. Imma l-istramba hi li kellu nfid profond fi 3 kustati. Kellu inri stigmatizzata f'nofs moħħu. Kellu l-olluje jispunta minn ħalu u kellu l-aħja 10 friska l-okkażjoni. Ibni, tifel poeta ta' 5 snin ta' rija, qatt ma kien ra Kristu bħal dan l-Awstralja fejn jgħix. Ibni kien iltaqa' ma' dil-verżjoni ta' Ibn Alla l-ewwel darba. U ħenna lieh u rajtlu dmuħ fuq xfarajnejh u skiet. U mbagħad nannu, yes Alex, u skiet. U mbagħad Nannu, why don't you call the ambulance man for Jesus? I will, Alex. He's hurt. I will. U ħarstu ma għalaħħiex minn fuq il-kustat tal-lanza tal-unġinu. U skiet. U ħars konfuż. You want Nannu to take you to Macca's? Yeah. 10 chicken nuggets. 5. Thick shake. Yeah. Vanilla. Chocolate. U rfajtu ħammorru. U skiet. U ħares konfuż. Nannu. Yes, Alex? Don't forget to phone the ambulance, man. I won't, Alex, I promise. Aħna u ħarġin mill-knisja ħares lura. U rajt il-Kristu fit-tabut tal-ħġieġ. Iħares li biċċiera. Jitbissem.